Sinjuri, insellmilkom hawnhekk ġewwa ċ-ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk għal attività oħra mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali 2024 bit-tema is-saħħa lil Maltin. Grazzi tal-li oġobkom tkunu magħna hawnhekk. Ovvjament, nirringrazzja wkoll lill-Prim Ministru tal-li oġbu jinqaqad magħna illejla, il-Ministri, il-Membri tal-Kabinett, il-kandidati, it-tim formidabbli ta' kandidati li għandu l-Partit Laburista u l-kandidati kollha għall-Kunsill Lokali, grazzi tal-li naqadtu magħna. Illum għażilna tema kemm xejn diffiċli, kemm xejn partikolari, però hija tema li l-Partit Laburista ma beża qatt li jiddiskuti, l-ambjent. Illum se nitkellmu dwar l-ambjent. U sabiex nitkellmu dwar dan is-suġġett, għandi panel ta' diskussjoni li kollha kemm huma dawn in-nies jaħdmu jew studjaw ma' suġġett li kellu x'jaqsam ma' l-ambjent. Għandi wkoll bosta sindki li ħajamlu interventi iktar tard waqt din l-attività, però l-ewwel ħanibda billi nippreżenta lil Dr. Rachel Powell li hija avukatessa. Avukatessa li tinteressa ruħha partikolarment u qiegħda tagħmel masters fl-enerġija u fil-liġi ambjentali. Nsellimlek Rachel, grazzi tal-li ingħaqadt magħna. Dej Rachel, ħabib antik ukoll tagħna għandna lil Erskine Vella li huwa l-direttur ta' Best Deal Properties. Grazzi Erskine tal-li oġbok tkun magħna. Erskine, għandna dejjem meta ndiskutu dal-suġġett dejjem ikollna perita, ma llum ġibna il-krem della krem, għax inti senior lecturer ukoll l-Università għandi lil Odette Lewis, grazzi perita tal-li qiegħda magħna. U biex nagħlaq dal-parter derwa ngħidulu aħna dan il-panel eċċellenti għandi lil Alejandra Muscat li hija wkoll ekonomista u ħatina wkoll il-viżjoni tagħha ekonomika li hija relatata mal-ambjent. Rachel, ħanibda bik. Kif diġà preżentajtek inti qiegħda tagħmel masters fl-enerġija u l-liġi fil-liġi ambjentali. Meta nsemmu l-kelma climate change, il-bdil, dak li qed inħossu madwarna, tibdil fil-klima, kif qiegħda taffettwana llum u fejn tista' toħodna? Naħseb illi l-ikbar testament ta' dak illi qed jiġri fl-ambjent u fit-tibdil tal-klima huwa proprju dak li qed nesperjenzaw aħna minn sena l-oħra. Jekk nieħdu pereżempju s-sena li għaddiet, fis-sajf se nesperjenzaw temperaturi illi qatt żgur ma esperjenzajnihom qabel, infatti kienu temperaturi rekord. Iktar kemm jgħaddi żmien dak li qed jgħidulna l-istudji huwa li qed noqorbu għal temperaturi li qatt ma rajna bħalhom. Riżultat ta' da jfisser illi ħajkonna problemi fl-ekosistemi tagħna, illi ħajkollna problemi anke fil-mod kif ngħixu. Iżda iktar minn hekk imbagħad forsi dak li jinteressa iktar lin-nies huwa li dan ħajfisser ukoll problemi ekonomiċi. Fis-sens li inti sabiex tadatta għal dak li l-klima ħatkun qed tipprovdilek, ġifieri żieda fit-temperaturi, dan kollu li qegħdin ngħidu żieda fil-livell tal-ilma pereżempju tal-baħar, illi jola din esperjenzajnija kemm aħna imma anke pajjiżi ġirien tagħna, ġifieri apparti l-foresti li jinħarqu, dan huwa effett kollu ta' dan li qed ngħidu li huwa tibdil fil-klima. U tajjeb li nsaqsik ukoll imma aħna bħala individwi x'nistgħu nagħmlu biex forsi ngħinu lil dal-pjaneta tagħna mhux ngħid pajjiżna, l-pjaneta fil-ftit li nistgħu aħna. Hemm diversi affarijiet li nistgħu nagħmlu, ma ejja naraw b'mod konkret dak li qed jiġri. F'Malta għamilna wieħed mill-ikbar ħajkun qed jiġi inawgurat u jaħdem fis-seħħ ftit ta' xhur oħra infatti hawn magħna wkoll il-Ministru għall-Infrastruttura. L-ikbar proġett ambjentali li nistgħu naraw fil-Mediterran, propju x-short ship fejn għandek vapuri kbar illi iniġsu fil-port il-kbir li ħajkunu qegħdin. Once li jaslu ġewwa Malta, jitqabdu mas sistema mal-grid elettriku sabiex dawn ma jkomplux iniġsu fil-port tagħna. Dan huwa wieħed mill-ikbar proġetti fil-Mediterran u fl-Ewropa, proġett illi huwa mill-isbaħ imma l-effetti tiegħu fin-nuqqas tal-emissjonijiet, fir-riduzzjoni tal-emissjonijiet se jkunu qed itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Lil minn hekk, jekk għandna l-karozzi l-electric vehicles, għandna qed naraw ukoll il-Ministru għall-Enerġija u l-Ambjent, Min sena għall-oħra qegħdin jiżdiedu l-ammonti ta' charging pillars fil-lokalitajiet tagħna. Ifisser li dak li qed jinvesti f'electric vehicle
sabiex inaqqas l-emissjonijiet għax inti qed tuża elettriku illi ġej minn sorsi rinnovabbli fost l-oħrajn, allura qed tnaqqas l-emissjonijiet, ħajkollu infrastruttura adegwata sabiex l-investimenti li hu qed jagħmel għax tajjeb illi ngħidu għandek investiment kemm il-privat kif ukoll mill-gvern li qed jingħaqad flimkien għax dak huwa l-kunċett ta' investiment sostenibbli għall-ambjent qed naraw fis-seħħ. Apparti l-inizjattivi sabiex anki jkun hemm installati sistemi ta' enerġija rinnovabbli. Kellna u għatem il-konsultazzjoni għaddejja fuq sorsi tal-enerġija rinnovabbli lil mill-gżira, minn fuq l-art, fuq il-baħar. Dawn huma kollha teknoloġiji li qegħdin jiżviluppaw u rridu nadattaw ukoll għal dak li l-futur jaf iġibilna fit-teknoloġiji. Ekku, semmejt it-trasport u semmejt l-electric vehicles u tajjeb ngħidu li hawn lajnuniet ukoll f'pajjiżna sabiex iva nagħmlu din il-qalba, sabiex inkunu iktar konxji tal-ambjent. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq x'qed jagħmel il-gvern f'dan ir-rigward? Sar ħafna u għatfadal ħafna xi jsir, però b'dak illi sar sissa diġà qegħdin il-qudiem minn ħafna pajjiżi oħra ġirien tagħna fl-Unjoni Ewropea. Jekk pereżempju nieħdu sempliċement inizjattiva waħda, ġifieri jekk inti qed nitkellmu fuq il-prezz tal-enerġija, f'Malta għandna gvern li qed jara lil familji dan il-peace qed jieħdu fuqu il-gvern sabiex il-familji jkollhom l-opportunità li iva jinvestu f'mezzi alternattivi, f'mezzi iktar rinnovabbli għaliex il-gvern qed jieħu fuqu il-peace ekstra ta' dak illi kieku jkunu qegħdin iħallsu. Xi jfisser dan? Fadal xi jsir, iva, ma nistgħux ngħidu li wasalna fl-aħjar possibilità, ma fejn qatt tista' tasal fl-aħjar possibilità. Ekku. Erskine, inti xogħolok huwa mhux jaru każata li tibni l-binjiet. Inti li tella binjiet issa hawn ħafna nies bħalek, imma mhux kulħadd jagħmel xogħol kif tagħmlu int, minħabba li inti konxju ambjentalment. Dil-famuża EPC Zero. Issa ħafna nies jekk tgħidlhom EPC Zero jgħidlek m'għandix idea x'inhi. U tajjeb li tispjegana x'inhi. Fi kliem sempli, x'inhi EPC Zero u x'tagħmel inti bħala imprenditur sabiex li inti konxju mill-ambjent ukoll you translated fix-xogħol tiegħek. Fi ftit kliem, EPC Zero ifisser kontijiet tad-dawl u ilma irħas. Ifisser bank loan charges irħas. Għal min irid imur llum jixtri u jġib il-finanzi mill-bank hemm rati ħafna aħjar. Hemm rata apposta, jiġifieri Hemm rati iktar baxxa min ikollu certain value fuq l-EPC certificate. M'hemmx għalfejn jkun zero, hija xi 23 llum. Qabel kien 55, issa niżel 23. ġi kważi li tibni b'dak il-mod qed tifranka l-flus lil min ħajidħol ukoll fil-mija, ħafna eluf li maxxi tal-bank huma eluf. Kontijiet ta' dawlu l-ilma wkoll, ma tal-bank loans issa ġiet mis-sena l-oħra bdiet u għaw din l-inċentiva. EPC Zero jfisser għandek proprjetà kapaċi tiġġenera enerġija nadifa, bħal mill-pannelli, bħal minn forsi nixtieq nistudja l-wind turbines, għax huma ġiex elementi x-xemx u r-riħa u Malta li huma preżenti ħafna u daw tagħhomna l-bambin u nistgħu we optimize on them. U li ma teħlix l-enerġija li tkun iġġenerajt. U kif jirnexxilek tagħmilha fil-binjiet tiegħek din il-biċċa xogħol? Ovvjament, it's not a rocket science, tinvesti iktar, tittonfoq iżjed, tuża prodotti apposta. Semmejtenna percentaġġ, hemm xi percentaġġ ta' kemm tittonfoq iktar milli kieku binja normali. F'appartament normali tittonfoq presso poco 25-30,000 euro biex tagħmlu biex iġġib l-EPC Zero. Sabiex iġġib l-EPC Zero. Però fl-aħħar mill-aħħar imbagħad in the long run, kif tara klijenti qed tagħti servizz prodott aħjar lill-klijenti tiegħek? Jiena ovvjament qed nagħti bija fis-suq ta' Malta qed nagħti wieħed mill-aqwa prodotti f'dal aspett. U bla sekk huwa minn dejjem minna xi 10 snin investu f'din direzzjoni. Aħna kienet laqas kien għataw il-pressure li ġejja llum hawn ċertu affarijiet imponuti li BC Certificate kont intih qabel ġie imponut li bil-forsi li tingħata. U dejjem tajjeb għax qed ngħinu, ovvjament qed ngħinu kontra l-fatturi li semmiet l-avukatessa ftit qabli. Il-bunni mhux dejjem ikun xi ħaġa pożittiva li xaw ħafna nies li jitkellmu b'mod negattiv minħabba il-bini li hawnhekk. U nitkellmu wkoll fuq l-estetika. Kemm importanti li jkollna ċertu streetscape, li jkollna bini li bħala estetika tiegħu jkun ukoll inti teżiġi ħafna fuq għadi. Il-green embellishment u l-importanza li l-binijiet ikunu adattati għall-ambjent tal-lokal. Eżatt, mela ċertu anki fejn jkunu lokalità, jekk hemm daħla l-ġebla Maltija u sabiħ li tibni l-blokka bil-ġebla Maltija milli bis-soltu bil-bricks u niksu.
il-pjanti l-aħdar, ovvjament kull darba li aħna developers immorru fuq art fabrikabbli ma jalqa u fiha s-siġar u fiha dadem jaqala rebus għax qed nibnu u qed neqirdu isna l-art. Allura nżidu fl-outdoor spaces sabiex aħna tnejdu s-saħħa lil-Maltin, pero s-saħħa tal-Maltin ukoll hija importanti meta jkollna iktar spazji miftuħin. Ekku Luk. Ovvjament, kien qed jitkellem fuq il-bini, l-erja li nifoka aktar fuq jiena hija l-ispazju pubbliku. Jekk mhux il-pjazzett, mhux it-toroq tagħna, mhux il-promenades, eċċetera. Fl-ambjent mibni, l-importanza tal-kwalità tal-ħajja li nagħtu n-nies. Nisimgħu ħafna kritika dwar kemm tila bini, kemm bżonn għandhom in-nies, forsi anke traffiku, allura l-ambjent urban forsi jinħass naqra iktar stressful. Fi gżira bħal Malta hija gżira żgħira, popolazzjoni għolja bid-densità li hija għolja, in-nies għandhom bżonn isibu spazji ta' kwalità fejn prattikament ikunu jistgħu jieħdu l-mistrieħ tagħhom. Il-miżuri li qed jieħu l-gvern biex l-ispazji l-ħodor ma jkunux biss huma proġett importanti bħalma rajna l-ispazji ta' taqali, spazji fejn ġili jkollok miżbliet li jiġu prattikament mottija u mottija lura lill-poplu. Dawk huma importanti. Imma il-proposti tal-gvernu fejn l-ispazji ħodor jiġi provduti fil-lokalitajiet, fiċ-ċentri tal-lokalitajiet. Biex il-kwalità ta' ħajja aħjar m'għandix għalfejn naqbad il-karozza biex immur għaliha, imma nista' mmur għaliha bil-mixi. U kemm huwa importanti wkoll li jkollok konnessjoni bejn dawn l-ispazji, nista' nimxi minn spazju għal ieħor, nimxi f'ċertu sigurtà. U hemmhekk fejn allura il-kwalità tal-ħajja mhuwiex biss meta nitkellmu anke fuq sostenibilità, mhijiex biss il-parti the greening, ġifieri is-siġar, imma wkoll il-parti soċjali u ekonomika. Kienet importanti li fl-2022 il-gvern ta' Roberta Bela għamel pledge daqshekk b'saħħitha fuq l-ambjent, fuq l-ispazju miftuħa bi Project Green. Kemm kienet importanti dik? Ifhem, jiena li jabdew l-affarijiet ħafna gost. Fis-snin ta' qabel kellna il-700 miljun fuq l-infrastruttura, issa fuq l-ispazji ħodor. Żewġ areas li tnejn ħogos naħdem fihom u ovvjament anke tranzizzjoni. Jiena wkoll lecturer l-università. U din hija l-bidla li anke qegħdin nippruvaw inħeġġu lill-istudenti allura lill-periti futuri li rridu nħarsu leha. Ġifieri dak li konna nagħmlu 20 sen ilu, illum irridu nħarsu leh mod differenti. Mela meta qed niddiżinjaw it-toroq, qabel konna nagħtu dejjem il-prijorità lill-karozzi. Fiċ-ċentru urbani tagħna bħalma kienu suċċess il-belt ta' Sliema l-Kottonera bi proġett interessanti fejn tajna l-ispazji lin-nies biex jimxu. Dawn it-tip ta' mhux inizjattivi jiena noħlom li narahom isiru ħal-Qormi, Birkirkara, Naxxar, ikun iktar minnhom. Hawn bżonn kbir tagħhom u m'għandniex nibżgħu nkunu kuraġġużi. Ġifieri hawnhekk fejn ħanitlob lin-nies fejn isma' jekk forsi l-karozza nħalliha 2 minuti l-bogħod, imma nipprovdi spazji aħjar fejn it-tfal għandi tfal jiena ma noqgħodx nibża li jekk ħajġru ftit ħatolqothom xi karozza għaliex l-erja ikunu siguri. Ġifieri dak huwa l-istep li jmiss għal dal-pajjiż fejn ara li ismanna ħafna iktar xnatu. Ekku, Alejandra, ġibt ekonomista jien titkellem fuq l-ambjent, kultant jgħidu mint tażilhom in-nies ta' eżatt, diffiċ tidħol eżatt fl-ambjent. Però għandek ħafna xi tgħid fuq l-ambjent inti bħala ekonomista u ħanibda smajna ħafna din l-ESG daw it-tlet itri. Tista' tgħidilna xi qed jirreferu da? Għadha kemm semmita tajjeb ħafna Odett, meta titkellem fuq sostenibilità ma tistax titkellem biss fuq l-ambjent. L-ESG fihom infushom huma tliet itri li jfissru tliet affarijiet differenti. Ġifieri għandek li tfisser għall-ambjent, semmija tajjeb ukoll is-sinjur illi meta inti qed tibni tagħti wkoll każ tal-ambjent. Meta inti għandek kumpanija li qed tagħmel il-proċessi ta' manufattura tagħha, tagħti każ ukoll x'emissjonijiet qed tagħmel. Għandek ukoll l-ixuta soċjal, semmita wkoll Odett ukoll il-kwalità tal-ħajja. Il-kumpaniji tagħna xi kwalità tal-ħajja qed jagħtu lill-impjegati tagħhom, lill-konsumaturi tagħhom.
u għandek ukoll l-aspett tal-governanza tajba. Eżatt. Ġifieri jsemmiha wkoll tajjeb is-senjur meta għandek ukoll qed tibni inti. Qiegħed tħares il-regolamenti tal-health and safety, ġifieri kollox jorbot ma' sostenibilità fl-aspetti kollha tagħha. Hija wkoll illum il-ġurnata li ESG bħala prinċipju huwa wkoll requirement li l-kumpaniji tagħna jirrapportaw x'qed jagħmlu f'dawn l-aspetti kollha. Ġifieri l-Kummissjoni min-naħa tal-Ewropa qed titlob lil kumpaniji li huma listed fuq il-Borża ta' Malta sabiex jirreportaw x'qed jagħmlu u rajni għadin ftaħna wkoll il-portal, l-ESG portal hawn Malta, fejn qed naraw ukoll improvement tal-kumpaniji x'qed jagħmlu f'tliet oqsma differenti. U wkoll Malta konna wieħed mill-pajjiżi illi daħħalna dan bħala ukoll ftaħnieh għal kumpaniji żaru medji. Ġifieri di xi ħaġa li f'pajjiżi oħra mhux qed issir. Mhux tal-hekk tal-li qegħdin nagħtu wkoll għajnuniet forma ta' support sabiex daw il-kumpaniji żgħar ikollhom il-konsulenza sabiex ikunu jistgħu jirrapportaw dawn l-affarijiet li qegħdin jagħmlu f'dawn l-aspetti kollha. Mela, dik kienet introduzzjoni żgħira, grazzi, kellna lill-panelist kollha li qalulna kelma, però kif nistgħu ninżlu hawnhekk Marsa Xlok mingħajr ma nsejjaħ u ngħid grazzi tal-li poġġew isimhom fuq it-ticket tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li ġejja kif ma nistax ma nsellimx il-kandidati li ħarġu fuq Marsa Xlok. Kamilleri Mary, Karwana Gilbert, Karwana Stephen, Desira Elenia, Farrugia Natalin, Greg Stephen, Zerafa Daniel. Grazzi ħafna mill-qalb u l-ħidma tajba ovvjament għal dan ix-xahar li fadlilkom sal-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Qed nitkellmu fuq l-emissjonijiet, qed nitkellmu fuq l-ambjent u x-sindku aħjar nista' nġibilkom biex jitkellem jekk mhux is-sindku Scott Camilleri minn Birzebbuġa. Kif inti Scott kollu sew? Il-lejl tajjeb. Ħalli fidejk skont għall-intervent tiegħek. Grazzi, tajjeb ħafna. Dina ma tantx ħobb intawwal, imma illum għandi bżonn nagħmel intervent importanti li juri biċ-ċar il-bilanċ li kiseb il-Partit Laburista fil-Gvern frott l-ambjent b'rispett lejn il-lokalità tagħna ta' Birzebbuġa, ġara ta' Marsa Xlok. Sfortunatament, il-lokalità tagħna għal 25 sena sħaħ ġiet meqjusa bħala dump site tal-industrija f'pajjiżna. 25 sena fejn ir-residenti ta' Birzebbuġa kellhom jerfgħu responsabilità fuqhom u jerfgħu indiskriminazzjoni kbira fejn tidħol ir-responsabilità ambjentali. X'ġara llum il-ġurnata? Lura ftit ta' xhur ilu tħabbar li inbeda proġett interessanti fil-Port Ħieles li l-Port Ħieles kellu bżonn ikabbar l-operat tiegħu. Iżda l-istess sfida ġiet ukoll għall-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern fejn il-Port Ħieles irid ikabbar l-operat tiegħu. Irdu niftakru li l-Port Ħieles illum il-ġurnata huwa mutur ekonomiku importanti għal pajjiżna u li kieku mingħajr il-Port Ħieles laqas għandna x'nilbsu jew x'nieklu. Iżda meta ġie affaċċjat il-Partit Nazzjonalista bil-problema ta' tkabbir tal-Port Ħieles, minflok investa biex l-operati resqu l-barra mir-residenti, x'għamel? Shortcut u resqu viċin ir-residenti. Ta' konċenzjoni biex ikun hemm key cranes 50 metru l-bot mill-ewwel residenti. Jiġifieri inti x'in toħroġ fil-gallerija tiegħek minn triq San Patrizzju quddiemek x'ħassib minflok baħar ħassib krejnijiet tal-Freeport. U dan sewwa. F'sitt xhur ilu kif semmejtilkom il-Gvern ġie affaċċjat ukoll b'din l-isfida ta' tkabbir tal-Port Ħieles. Minflok din id-darba il-Port Ħieles kiber lejn ir-residenti, ħajkun qed jikber. Eventwalment hija industrija li titkompli tikber fil-pajjiż. Iżda ħatikber il-barra u biftehim importanti li sar dawn il-krejnijiet li kienu ħajjiġu biswit 50 metru l-bot mill-ewwel residenti ta' Birzebbuġa
tneħħa dan il-konċenzjoni. Iżda mhux hekk biss. Ir-roll on roll off li huwa element importanti għall-port fil-ħinijiet ta' bil-lejl mhux ħajbqa' jopera. U b'dan bis-ftehim li sar bejn il-gvern u l-operatur. Allura dawn l-elementi jtuna assigurazzjoni li l-Port Ħieles flimkien mal-gvern qed jintlaħaq bilanċ u r-resident ta' Birżebbuġa qiegħed jingħata aktar priorità. Iżda dan mhux biss. Dr. Powell semmiet il-shore to ship fil-Port il-Kbir. Il-shore to ship qiegħed isir ukoll ġewwa l-Port Ħieles. Jiġifieri l-elementi li aħna resident ta' Birżebbuġa li matul il-lejl tisma' ħsejjes tal-Port Ħieles. Dawn ħajkunu eventwalment qegħdin jonqsu permezz ta' dan l-investiment li qiegħed isir li huwa maħsub li ħajkun qed jitlesta s-sena d-dieħla fl-2025 li il-vapuri ħajkunu din jiġu mqabda mal-grid, mas-sistema elettrika u b'mod awtomatiku ħatnu tnaqqas l-emissjonijiet kif ukoll tnaqqas il-ħsejjes lejn Birżebbuġa. Iżda ma sarux daw biss taf din il-leġislatura dax-xogħol. Apparti minn hekk irrid nirrimarka li l-gvern għal darba tnejn-tlieta ħareġ l-iskema ta' double glazing biex ir-resident ta' Birżebbuġa dawk li ġew qabel il-Port Ħieles ikunu jistgħu jinvestu f'sistema ta' double glazing fid-djar tagħhom. Apparti minn hekk art ta' 12 il-football ground f'Benajsa earmarked biex issir container yard bis-swit żona residenzjali. Illum il-ġurnata għandna l-akbar park tal-familja Birżebbuġa. Iżda the cherry on the cake kienet il-15 ta' Lulju fejn il-Ministru Dalli kienet iddiskrivjata bħala jum storiku, il-15 ta' Lulju tal-2021, l-eluq tal-impjant tal-31 ta' Marzu minn ġol qalba tar-residenti ta' Birżebbuġa. Erba' u 40 trakk tal-fuel li kien jiġġenera 4.5 tunnellati emissjonijiet kuljum minn ġol qalba ta' residenti. Allura dan huwa wieħed mill-akbar achievements u mill-iktar elementi li qed tgawdi l-lokalità tagħna bi kwalità ta' ħajja u kwalità tal-arja ħafna aħjar. Biss lesti m'għandniex aktar sfidi Birżebbuġa ambjentali le. L-isfidi huma kontinwi imma fiduċjuż f'dan il-gvern. Għax kif sibnieh tul dawn is-snin, kif sibnieh f'din il-leġislatura, sibnieh ta' spalla li jifhem l-element tar-resident ta' Birżebbuġa li huwa stakeholder importanti fejn jidħol l-ambjent fir-raħal tagħna, kif ukoll is-saħħa tar-resident ta' Birżebbuġa. U għal dan il-għan jiena fiduċjuż li ħankomplu naħdmu biex inqisu u nimmiraw biex insolvu aktar problemi ambjentali biex ir-resident ta' Birżebbuġa jkollu kwalità ta' ħajja ħafna aħjar. Grazzi. Grazzi ħafna lil Scott Camilleri li huwa s-sindku ta' Birżebbuġa u kif nistgħu ma nirringrazzjawx lil dawn in-nies mhux biss is-sindki mal-kunsilli u dawk kollha li jaħdmu fil-kunsilli lokali tagħna għax-xogħol kbir u veru tajjeb li jagħmlu. Grazzi Scott u proset tax-xogħol tagħkom. Lura l-panel ma nsejtkomx għax iskom inkwetajtuna, imma ħanerġa' lura fuqkom. Rachel, ħanerġa' nkompli fuqek. Semmejtinna u bdejt isek tingrana fuq il-fatt li din mhijiex xi ħaġa tal-multinazzjonali, mhijiex xi ħaġa tal-gvern, mhijiex xi ħaġa tal-kabinet, hija xi ħaġa tagħna l-koll, ta' kull wieħed u waħda minna. Imma aħna x'nistgħu nagħmlu in actual fact sabiex iva nippruvaw nirranġaw is-sitwazzjoni li qed insibu ruħna fiha b'mod ambjentali. Kif qed tgħid tajjeb inti din mhix xi ħaġa illi qiegħda hemm barra forsi fl-astrat illi aħna ma nistgħu nagħmlu xejn dwarha. Niddiskutu ġifieri il-differenza li tibdil fil-klima u fl-ambjent ħad tkun qed iġġib, niddiskutuha fuq il-livell ta' sigurtà mhux nazzjonali biss imma anke globali. Propju ftit tal-ġimgħat ilu fil-Kunsill tas-Sigurtà ġewwa n-Nazzjonijiet Magħquda propju flimkien mal-Ministru Borġ konna propju din nindirizzaw anki din it-tema partikolari. Meta qed naraw imma b'mod lokali x'jista' jsir.
irdu nibdew minn bdil fil-mentalità tagħna. Ma nistgħux nibqgħu bil-mentalità li biex immur anke biex nagħmel qadja ġol lokalità tiegħi stess bil-fors irid noħroġ bil-karozza u anke jekk hija żewġ kantunier il-bot jiena rrid imur bil-karozza. Hemmhekk irid jibda kollox. Ġifieri hija wkoll element ta' mentalità ma wkoll ta' edukazzjoni għaliex irdu naraw anke x'benefiċċji hemm, ġifieri mhux sempliċiment benefiċċji ambjentali imma anke ta' saħħa. Kienet tissemmi tajjeb ħafna il-Perit Lewis illi inti tittara illi ħajkollok spazji ħodor ġewwa l-lokalità. Hemm din ukoll il-modal shift ngħidu aħna, ġifieri għandek is-sistemi ta' trasport pubbliku li jridu jiġu użati. Imma li lin mill-infrastruttura diġà eżistenti, għaliex għandna infrastruttura għal dan diġà aħna kellna kilometri pereżempju ta' infrastruttura sabiex jiġu użati ir-roti li jaqdu lokalità ma' oħra. Kellna l-ikbar investiment f'dan rigward. Jekk wieħed jara l-infrastruttura diġà eżistenti wkoll diġà qed taħseb għal dan, l-elementi li jiġu użati fl-infrastruttura, jekk qabel konna naraw forsi sempliċement kemm ħanatu t-tarmak fuq it-triq, illum mhux qed naraw hekk, illum qed naraw kif konna qed ngħidu iż-żoni minn fejn taħtadi, żoni pedonali, konna tinsemmu r-roti, imma anki l-elementi li jintużaw fl-infrastruttura tagħna stess. Mod forsi iktar iċ-ċittadin x'jista' jagħmel imma kien tisemmi tajjeb ukoll is-senjur illi inti fid-dar tiegħek stess tista' tara illi d-dar tiegħek tkun eko rinnovabbli, eko sostenibbli kif? Għandek l-investiment fil-pannelli, imma anki rridu naraw illi jekk qed tinbena blokka ġdida pereżempju, ikollok sistema ta' pannelli komunali, mhux sempliċement min għandu l-penthouse forsi fuq biss jista' jibbenefika minn dan. Jiġifieri hemm bdil ta' konċetti. Jekk qed nitkellmu fuq ukoll żvilupp ġdid, forsi ta' min naraw illi minflok charging station waħda fil-viċinanzi ikollok 2 jew 3 skont il-bżonn. Iktar kemm jgħaddi żmien it-teknoloġija iktar qed tevolvi b'tali mod illi rridu naħsbu fl-infrastruttura tal-futur, rridu nħallu diġà din l-infrastruttura li nibdew nintegraw fiha. Semmejt il-penthouses ma nistax m'għandux fuq kif nisma' penthouse jenerski. Meta inti tiġi biex tibni, inti għattilna li biex tibni binja bħal tiegħek trid iktar flus minn kontrattur li ma jabnix bħalek. Mela stands to reason li inti ħajkollok tbieħ iktar expensive minn dak il-kontrattur li qiegħed kompetizzjoni miegħek. Allura eżattament kif taħdem il-biċċa? Ġifieri kieku taqbad il-linja ekonomika, inti tfalli kieku. U ma taħdimx hekk fis-suq Malti, għax is-suq Malti m'għandu l-ebda kontroll fuq dan l-affarijiet. Suq Malti kulħadd jitfa' l-prezz kif irid. Jiena nitfa' l-prezz bil-proprjetà kif nifinexxejn, nejber tiegħi jitfaħħom daqsi, tistenna lili biex nitfaħħom daqsi. U għandu l-affarijiet inqas. Però x'inhi l-ħaġa li inti il-winning feature tiegħek allura? Il-winning feature hija iżda żmien kemm inna ninvestu fejn wasalna llum bil-proprjetà. Jiena xorta nemmen li hemm irridu naslu, xorta nemmen li jekk mhux in the immediate future ma ftit wara xi ħaġa kemm minnaħa ta' gvern bil-forsi irridu nimxu dik it-triq. U biex tasal dik it-triq hemm tagħmel l-iżbalji, titgħallem, ġifieri da kollu jiena għadda. Jista' jsir ħafna iżjed nemmen għax u noħodha l-aspett tal-proprjetà mhux f'dan element biss, noħodha in ġenerali għall-kwalità tal-proprjetà. Naħseb pajjiż bħal Malta bl-ekonomija ta' Malta ħaqqa kwalità ta' proprjetà ħafna ħjar milli għandna. U daw U għandek numru ta' suġġerimenti qed li wkoll sabiex. Jien naħseb Domain One u ġieli semmejta ma' xi nies parlamentari, classification tal-proprjetà. Mela llum jekk tidħol f'ħanut tmur tixtri appliances, daw kollha taħsbek dħalt ġo ħanut tat-tfal. Kollha bil-kartelli, bil-kuluri, bil-grafs u hekk proprjetà kellu imponija l-gvern u n-nies għadhom laqqas isaqsu għadhom laqqas jafu x'inhi. Ġifieri laqqas in-knowledge li n-nies għadna ma nlimnihomx biżżejjed fuq għadi. Li kieku jsir studju sew li l-proprjetà tiġi ċċekkjata fuq kemm kwalità u kemm fuq dal-aspett tal-green u tingħata grade, dil-proprjetà b'dak il-grade tista' tilħaq dal-prezz. Il-proprjetà li ma tilħaqx dak il-grade ma tistax tilħaq dak il-prezz. U hekk nemmen ukoll li nikkontrollaw is-suq. Is-suq ta' Malta kulħadd jaf dejjem ingergru għax dejjem ittila l-prezz, dejjem tila l-prezz, dejjem tila l-prezz. Minnaħa tagħna aħna naraw dejjem tilejn l-ispejjeż, dejjem tilejn l-ispejjeż, dejjem tilejn l-ispejjeż. U at the end of the day, I'm running a business.
Ekku. Jiena irrid in-numri fl-aħħar jiġu plus, ma nistax jiġu bil-minus. U naf li fuq dan li għattejt inta li għandek inti u koll opinjoni di tal-klassifikazzjoni tal-propietajiet. Naf li għandek u koll opinjoni fuqa. Importanti ħafna li għaw studju koll li saru lokalment ġifiri li għajdu illi il-Maltin lesti illi iħalsu iktar sabiex ikollhom proprjetà li hija renovabbli li minna u ma wkoll jistgħu jifrankaw in the long run, ġifiri inti jekk qed tagħmel dak l-investiment li qed jgħidu li huma lesti illi jħallsu sa 30,000 aktar sabiex il-proprjetà tagħhom tkun sostenibbli, huma in the long run inti sakemm iddum tħallas dak il-loan li wkoll kif semma ħajkun brata inqas, inti fl-aħħar mill-aħħar qed tirċievi return li huwa ogħla. So it pays, ġifiri. Eżattament. Interessanti. Perit, ma nistax issa mandux fuq, ek inti għattinnaħel li tuħsib spazji, ħafna mix-xogħol tiegħek spazji miftuħa, imma fejn tidħol il-proprjetajiet. Tista' bħala f'xogħolok tiftħinna ftit fuq l-importanza li nibnu bnot ambjentali sostenibbli għaliex smajni għamant ekonomista bnidem li jibni vera, avukatessa, però irrid nismaħħa mant Perit ukoll. Kemm importanti din? Ekku, fil-fatt l-ewwel aċċennajt għalija wkoll it-tibdil mhux biss fil-mentalità, ovvjament tan-nies in ġenerali li allura jibda jkun hawn id-domanda għal daw tip ta' proprjetà, imma wkoll fl-skills ta' min jaħdem fis-settur. Ġifieri nitilqu minn mhux biss minn professjonisti fil-qasam tagħna, imma anke ta' min qed jaħdem actually out there il-livell ta' dettall. Semmew ċertu affarijiet, pereżempju forsi ma semmiex l-insulation, huma affarijiet partikolari li diġà għaw min qed jinvesti fihom, imma hemm affarijiet iktar bażiċi. Forsi ħafna minna nagħmluhom ġilqas naħsbu fihom. Pereżempju, l-ilma li huwa riżorsa importanti. Jekk inti għandek proprjetà għandek kbir, il-mod ta' kif jintuża l-ilma, jintuża għat-tisqija tal-ġonna, għat-tindifa, so dawn hemm affarijiet żgħar. L-ewwel saqsejt kif nistgħu nagħmlu kull wieħed waħda minnha li huma importanti. U forsi hawnhekk il-parti li tiġu anke minna wkoll fejn ikun hawn iktar awareness, edukazzjoni lin-nies u ta' kif dawn l-affarijiet nistgħu nintegrawhom iktar. F'dawn is-snin kien hemm inizjattivi differenti, pereżempju jinnaf ta' tħaddir tal-faċċati, parapetti, eċċetera. Ġifieri ikun hemm imma ma jkunx hemm daqshekk għarfien fuqhom. U kif qegħdin ngħidu hemm il-parti importanti tan-nies. X'impatt ħajkun hemm fuq in-nies għax forsi ħafna minn qegħdin hawn qegħdin jgħidu sma ma dawk li tola l-proprjetà rid fuq iżjed imma dik hemm ħatkun werti talija. Hemm affarijiet żgħar li mhux bil-forsa tonfoq fuq iżjed li in the long run m'għandekx għalfejn tonfoq daqshekk imma tibda tara r-riżultati tagħhom. Il-Perita semmet l-spazji pubbliċi, il-proġetti, u jena ħanerġa' mmur għal sindku ieħor. Darba l-ħabib tagħna sindku ta' San Ġwan Trevor Fenek. Kif inti Trevor, kolossew? Tajjeb, grazzi nsellimlek, Luke. Trevor, ovvjament, San Ġwan illum iwa dik id-dimensjoni ta' proġetti, ta' embellishment u għandna wkoll proġetti in the pipeline enormi. Nħalli fidejk. Iva, bħala kunsill lokali ta' San Ġwan ħanna dejjem tajna l-priorità l-ambjent u l-ispazju miftuħa, għax ovvjament konna nemnu li bekk stajna ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. L-ewwel li ma bdejna kien bi proġett żgħir fejn ftit ta' żmien ilu ftaħnieh li hu kien il-Pocket Garden minn biċċa art mitluqa propjament kienet damp, ġifieri ġanofs proprjetà fejn jgħixu djar in-nies, fejn hemmhekk b'investiment żgħir ħloqna Pocket Garden li llum qed jitgawda mir-residenti tal-madwar kif ukoll mill-anzjani li jmorru igawdu din l-erja. U ma nixtieq nirringrazzja li dan kien proġett kollaborazzjoni ma' Project Green, l-ewwel wieħed, illa għaliex stajna napplikaw għal dawn il-fondi minħabba li fi żminijiet ta' sentejn pandemija aħna preparajna ma' periti differenti biex insibu allocations u nkunu nistgħu inbidlu minn dump areas għal proġetti oħra. Barra minn hekk bħala lokalità investejna wkoll f'kull spazju miftuħ li kien hemm bidwal ġodda illi ħafna minnhom kienu kważi kollha bla bożos jew bil-ħsara u għalhekk morna b'investiment u għamilna kollox LEDs, ovvjament biex inkomplu nżommu mat-tema tal-ambjent. Wara
Il-Pocket Garden flimkien mal-Public Works għamilna ġnien ieħor George Zarb li jinsab eżattament wara l-Kunsill Lokali illi qabel kien jissejjaħ ġnien jew spazju miftuħ imma kull ma kienet ċint imdawra bil-ħamrija u 4 siġriet. Ġifieri llum għandna spazju miftuħ ieħor li saret ukoll in collaboration mal-Public Works. Tajb ukoll wieħed isemmi l-aħħar proġett li kien infetaħ li huwa l-proġett ta' Dakkara flimkien ukoll mal-Project Green ftaħna dal-proġett eżattament fl-erja tal-propostu fejn hemmhekk hemm tiġi fitri Vjal ir-Riħan fejn dan mhux biss ridna noħolqu spazju miftuħ imma ridna nużaw it-tema edukattiva u ftit tal-sena diħla ġifiri kif tibda s-sena skolastika li jmiss kif ukoll mal-NGOs oħra tal-lokal ħajbdaw siru lezzjonijiet edukattivi fi spazju miftuħ u t-tfal tagħna tal-lokal jistgħu jitalmu kif issir id-Dakkara, in-naħla u minn dak l-għasel li ħajku qed jinġabar matul il-ġimgħat dan ħina tal-itfal biex nagħmlu eżattament l-istorja tan-naħla, x'tagħmel in-naħla. Spazju miftuħ ieħor li ħajinfetaħ il-ġimgħa d-dieħla eżattament propju nhar it-tnejn li ġej flimkien mal-Onorevoli Civelli kif ukoll mal-Onorevoli Byron Camilleri u Donat Spiteri huwa spazju miftuħ li jinfetaħ it-tnejn u dawn kien investiment ieħor fondi minn tal-leża. U hawnhekk aħna dejjem konna preparati ħalli meta ikun hemm fondi miftuħa aħna mhux l-ewwel iħorġu l-fondi u mbagħad nippreparaw nkunu tard, imma preparajna ħalli meta jħorġu l-fondi jkunu applikati minn tal-ewwel biex żgur ma tilfu xejn. Baqa iktar x'namlu minn hawn nixtieq inħabbar ukoll illi għandna żewġ proġetti oħra in the pipeline li huma żgħar. Żgħar fis-sens għax hemm wieħed kbir li ħafna min-nies jafu li huwa id-9 ta' frar l-erja ta' Żwejt fejn għandna l-Scouts illi again minn biċ-ċart mitluqa hemmhekk ħa noħorġu żewġ dog parks, wieħed għar-residenti li jkun miftuħ il-ħin kollu u ieħor biex dog park li flimkien mal-NGO oħra li hija l-K9 hemmhekk ħankunu qed noffru servizz b'xejn l-residenti biex dawn imorru jgħalmu il-klib. Barra minn hekk ħajkun hemm community garden kif ukoll picnic area li l-istess picnic area ħatkun multi-purpose biex it-tfal tal-lokal li jattendu l-Scouts ma jkunux iridu jmorru il-barra ma jkollhom l-erja tagħhom biex ikun jistgħu jagħmlu il-camping tagħhom. Fadal tref. Ta' qabel tal-aħħar. Taħsbu l-Prim Ministru, bdew. L-aħħar wieħed vera l-aħħar wieħed. L-aħħar wieħed ħajkun hemm flimkien mal-Public Works u dan seta' jsir bil-kollaborazzjoni tal-inizjattiva ġdida tal-10 miljun euro li għadha kif ġiet imħabbra mill-Onorevoli Omar Farrugia. Dan ħajkunu qed nagħmlu ir-reġenerazzjoni kollha tal-Pjazza Urikarja ġewwa l-Housing Estate ta' San Ġwan. Hemmhekk ħajkun hemm investiment ieħor li ħajkun qed jibda minn hawn ta' ftit jiem oħra. Investiment ieħor ta' madwar 200,000 fejn ħiġi reġenerat il-Pjazza Urikarja fejn ħajkunu qed nagħmlu eżattament ġibjun ħalli aħna l-ilma li qed jintilef jiġi kkultivat ħalli nkun nistgħu nsaqqu bih. Veru l-aħħar wieħed, hekk kif ħabbar il-Prim Ministru f'din l-aħħar elezzjoni parti mill-manifesto l-ikbar investiment li qatt sar ġewwa l-lokalità ta' San Ġwan fil-pjazza tal-lokalità tagħna 7,200 metru kwadru ta' open space valur ta' madwar 25-30 miljun ġewwa lokalità ta' San Ġwan huwa l-ikbar investiment li seta' jsir għall-lokalità tagħna illi ikkalla jrid jibda u nispiċċawh wara 8 ta' Ġunju. Grazzi. Grazzi ħafna lil Trevor Fenek, is-sindku ta' San Ġwan. Qabel ma bdejna Trevor ġifu għalli għandi karta ta' għatlu Trevor daqskemm tinqala biex titkellem. Mur ftakarhom dawk l-affarijiet kollha kieku mhux bil-karta. Perita,
Inti semmejna u tfulija, semmejna l-qortin, semmejna ħafna affarijiet oħra. Kienu mizbliet. U issa l-lum spazji miftuħa, spazji għannis, proġetti enormi. Pero tinna u koll li tiħu għol gost ħafna bi proġetti kif semma Trevor forsi iktar minuri, iżżar. Eżatt, fil-fatt Trevor ħad gost nisimaw għax dik kif ngħid hija l-ħolma li kull lokalità tkun propju bħalma qed isemmi Trevor. Ġifieri, nieħu gost li jkun hawn sindki li ikunu mhux biss kuraġġjużi ma jisimgħu n-nies jaraw l-bżonnijiet tal-komunità u jkunu jarfu jisibu l-bilanċ. Mhuwiex faċli meta tgħid ħadd tikkrea spazju waħdar fil-lokalità u jista' jkun li biex tagħmlu biex tagħti spazji aħjar, ikollok tħares lejn l-interessi kollha ta' min jgħix hemmhekk tal-businesses u jkollok issib bilanċ fejn in-nies trid tfiem, ġifieri trid turi x'huma l-vantaġġi. Il-vantaġġi tal-ispazji ħodor mhumiex biss kwalità ta' ħajja aħjar, għax forsi dik hija vaga. Arja iktar nadifa, jekk speċjalment tkun qed tmexxi l-karozzi fil-periferija. Spazji fejn tista' ssib is-serħan, l-importanza tas-saħħa mentali. Hawn ħafna stress fil-ħajja tagħna, naħbtu f'xulxin, rabja waqt is-sewqan. Li nagħtu spazji fejn in-nies jistgħu jmorru jirrilassaw huwa importanti ħafna. Li nagħtu spazji fejn huwa komdu li suq ir-rota, mhux perikolus li suq ir-rota, huwa komdu li jekk inti ħadd tmur bil-mixi mid-dar sal-istage tal-linja, mhux tibża tinżel puxċer, mhux min isuq is-siġġu tar-roti isiba ta' periklu. Ġifri dawn huma affarijiet, konsiderazzjonijiet kollha li wieħed irid jieħu meta qed jiddiżinja dawn l-ispazji għan-nies, għall-komunità, li m'għandhomx għalfejn ikunu proġetti enormi. Ovvjament il-kunsilli lokali fil-fatt semmija jieħdu gost meta l-gvern ikun qed isostnihom għax ħafna midrabi l-budgets u l-fondi tal-kunsilli lokali huma limitati. Imma jekk kif qal tajjeb Trevor, il-kunsilli jippreparaw għal fondi differenti li joħorġu, jkollhom il-proġetti lesti biex xejn il-gvern joħroġ inizjattiva jgħidlu jien għandi ġnien ieħor, jien għandi pjazz oħra, jien għandi proġett ta' pedestrianization oħra. Dawk huma dak li ħafna minna jixtiequ jaraw fil-lokalitajiet tagħna. Għalli meta tara dan it-tip ta' proġetti, dan it-tħaddir li jkun iktar spazju miftuħa, qed jolaw wkoll il-valur tal-proprjetà hemmhekk għax li jiena flok għandi jien naf xi ħaġa mitluqa, xi ħaġa jew binja qudiemi għandi ġnien, il-valur tal-proprjetà tiegħi naturalment ħajola le. Żgur naturalment. Ovvjament dawn l-affarijiet huma kollha inizjattivi tajbin li mhux biss jgħinuk biex jogħla l-valur tal-proprjetà tiegħek imma wkoll jgħinuk kif semmit tajjeb qodet li għall-kwalità tal-ħajja aħjar. Aħna għandna wkoll apparti l-għajnuniet li għadna kemm semmejna li qed jingħataw lill-kunsilli lokali qed jingħataw ħafna wkoll għajnuniet lill-kumpaniji. Ġifieri semmejna għadna wkoll kemm semmejna il-charging pillars, il-Malt Enterprise għadha kemm nedit diversi skemi riċentament sabiex tgħin lill-kumpaniji jilħqu l-ambizzjonijiet tagħhom fis-sostenibilità. Għandna l-Green Mobility Scheme li qiegħda tagħti wkoll inċentivi sabiex il-kumpaniji huma stess jagħmlu charging pillars tal-kumpaniji tagħhom u qed toffri li tħallas 50% tal-costs li dawn qegħdin jidħlu fihom sabiex jagħmlu dawn charging pillars. U anka qegħdin nagħtu għajnuniet lil dawk il-kumpaniji li qed jaqilbu l-flotta tagħhom u qed jilliżjaw karozzi li huma electric vehicles. Qegħdin inħallsulhom dawn il-karozzi għal 3 snin sħaħ. Ġifieri hemm qabża kbira li qegħdin naraw din il-qabża lejn is-sostenibilità f'dak kollu li nagħmlu. Mela, minn Malta, mela marsax lok morna San Juan fejn morna nżilna b'Bżabboġa, issa daqshekk ħanaqsmu l-fliegu, ħanitilgħu għawdex u ħammorru għand is-sindku tal-qala Pawlu Buttigieg. Pawl, Bonġu. kif tista' titkellem dwar dan is-suġġett u ma nitkellmux miegħek ħabib tiegħi. Ħajtek kollha titħambaq u titkellem dwar dan. Dak iż-żmien meta bdejt il-kampanja dwar il-proġett ta' Honda Urrummien, kienu jgħadduni biżmien, inti moħħok magħlu, inti jekk u kwalunkwa titlu tawni, imma grazzi u konvint u gburi li jien permezz tal-familja tiegħi għamilna 22 sena u permezz dejjem mela ħanibda minn hawn. Qabel ma nibda l-iskript, nixtieq nirringrazzja l-Mirjam Dalli għax kienet hi waħda minnhom, waħda minn jaf kamel darba ġiet Honda qalbna maqtuwa taħt gvern nazzjonalista tikkaverjani fuq Honda kienu jgħadduna biżmien u grazzi Mirjam ħanibda bejk qabel ma nibdaw.
Ħanibdew. Prim Ministru, bħalma għattint, intu kull min qed jismani tistgħu tobstru fuq xi ser nitkellem illum. Ħondoq ir-Rummien. Il-bajja tant għażiża għalija u għal eluf kbar ta' nies. Illum ġejt hawn qudiemkom kuntent u sodisfatt għax qed tiġi fis-seħħ il-ħolma tiegħi li nara li l-poplu kollu igawdi iż-żona ta' Ħondoq ir-Rummien mingħajr ebda teddida minn xi żvilupp. Dak il-mument xejn rajt ir-rifjut tal-applikazzjoni għal proġett massiv li kien ser jirrovina dik iż-żona kienet l-ewwel parti tal-ħolma tiegħi. Iżda sabiex wasalna sa dan il-punt iġġieled battalja ta' 22 sena dejjem għattela 22 sena minn ħajti naħdem bla qiegħda u ninkwieta lil ta' madwari, speċjalment lil Marti Carmen u lil uliedi. F'Awwissu tas-sena l-oħra wara deċiżjoni pożittiva għalina tal-Qorti tal-Appell, inti fil-pront battalija sabiex niddiskutu l-futur ta' Ħondoq u nirringrazzjak tal-li smajt it-talbit tiegħi. Kien bis-saħħa ta' dan il-gvern li jinbidlet il-policy biex Ħondoq jerġa' jiġi għal żona ta' afforestazzjoni totali mingħajr ebda bini u li Ħondoq issa huwa żona ta' konservazzjoni speċjali. X'differenza mill-pjan lokali li kellu Ħondoq qabel? Inħoss li huwa importanti nispjega lil kulħadd fuq il-fatti li seħħew biex wasalna sa fejn aħna llum. L-inkwiet beda fl-2002 taħt Gvern Nazzjonalista meta saret talba lil kunsill tal-Qala biex l-art li kienet fidejn il-Gvern terġa' tiġi rilaxxata lura lis-sidien u l-Kunsill ta' dakinhar ma sab l-ebda oġġezzjoni. Ftit xhur wara il-Gvern tal-art lura lis-sidien b'konsegwenza li ftit żmien wara saret l-applikazzjoni mostruża fejn kienet ser tokkupa 26.9% bil-bini. L-applikazzjoni li daħlet lill-Planning Authority kienet ta' 6 volumi kbar. Fil-fatt il-Kunsill Lokali Qala ta' dak iż-żmien kienu wkoll favur kif kienet il-local plan. Jiġifieri li qabel l-2006 f'Ħondoq 25% kien jista' jinbina u 75% afforestazzjoni. Dan għalija jfisser li dak iż-żmien kieku l-iżviluppaturi naqsu 1.9% il-Kunsill bit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kien ikun favur il-proġett. Fl-2006, Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista biddel il-pjan lokali għal Tourist and Marine Related Activities u minħabba dan il-bdil żdied aktar iċ-ċans li dan il-permess jista' jiġi approvat. Intant il-Gvern Laburista dejjem kien kontra dan il-proġett. Prim Ministru taħt it-tmexxija tiegħek għamilna passi kbar il qudiem. Saħansitra qabel l-elezzjoni ġenerali anke ddaħlet il-weda numru 319 fil-manifest elettorali intitolat Malta flimkien. Minn hemm bdejna triq biex jiġi salvat Ħondoq. It-tieni parti tal-ħolma tiegħi li qatt trid titwetta hi li nara li l-art ta' Ħondoq tiġi fidejn il-Gvern bħalma kienet fis-snin 70. U l-aħħar parti tal-ħolma tiegħi tkun li nara li Ħondoq ir-Rummien jiġi park ta' rekreazzjoni għall pubbliku. Irrid narah mimli siġar u speċjalment mimli siġar tar-Rummien biex hekk ikun ta' ġieħa l-ismu. Nixtieq nara l-ilma tax-xita tal-Qala jiġi salvat fil-barriera biex hekk issir xi forma ta' qadira jew il-qoħ. Nixtieq nara li tfal jilagħbu, nixtieq nara familji jagħmlu picnics, nixtieq nara park li jgħawdex m'għandux. Nemmen li dan jista' jseħħ biss bit-tmexxija tal-Partit Laburista. Jien dejjem iġġieled kemm flaħt għax qatt ma rid l-ebda żvilupp hemmhekk u bis-saħħa tiegħek Prim Ministru ser iseħħ dan. Tafu ħbieb li sa anke applikazzjoni biex ir-reverse osmosis li għandna bħalissa kienu ipproponew li waqqewha u ssir Marti Storey Car Park għal 85 karozza. Kont jien li kxift dan kollu fil-medja, din illum qiegħda sservi ta' sigurtà għall-ilma pur tax-xorb għal għawdex kollu. Tafu li l-Gvern għandu biss ixtajta
fejn isiru l-barbecues u l-bqija kollu tagħhom. Issa li jonqosu li min-naħa tal-Planning Authority il-Ministru Clint Camilleri jiffirma l-policy updated il-ġdida. Imbagħad wara tgħaddi il-Parlament għal vot finali fejn nissiġillaw il-futur ta' Hondo għal ħajjitna kollha. Forsi hemm ninżel arkub tajhom bus bħalma qatlek id-darba l-oħra bħalma għamel il-Papa. Prim Ministru, naċċertak li waħda mill-kisbiet li għad tibqa' tiftakar tul ħajtek li taħt it-tmexxija tiegħek ġie salvat Hondo u naċċertak li jismek ser jibqa' mnaqqax fl-istorja. Fismi u fisem eluf ta' nies li jiffrekwentaw dik il-bajja ngħidulek grazzi minn qalbna. Grazzi. Grazzi ħafna Paolo Buttigieg, sindku tal-Qala. Prim Ministru, smajna min ifaħħar, smajna inizjattivi, smajna nies li kritikaw, għaliex le, suġġerimenti wkoll, ħanħalli fidejk naħseb xi ħaġa żgħira xi tgħid għandek żgur. Għandna fuq l-ambjent. Grazzi lilkom il-koll, grazzi, grazzi. Kemm laqatni kumment li għamlet Odett li meta nitkellmu dwar l-ambjent m'għandniex nibżgħu nkunu kuraġġużi. U Alla ħares ma tkunx kuraġġuż biex taqbad battalja kif qabad Pawlu, għaliex Pawlu kellu l-forzi kollha kontra tiegħu. Lil dak li saqsewna minnu l-establishment kien dak illi meta kien imexxiju dal-pajjiż qabad u tant art kbira u sabiħa xeħħitha għall-iżvilupp. Però għamlu kalkolu wieħed żbaljat. Illi kien hemm xi ħadd illi l-imħabba li kellu għal pajjiżu u l-imħabba li kellu għall-ambjent ma kienit se tippermetti tiġri dik l-atroċità li ridu li tiġri f'Hondo ir-Rumin. Kien dar raġel illi nużaħ bħal eżempju għal kull meta jgħidu li l-kunsilli lokali ma jagħmlux differenza. Mhux vera, u dak huwa eżempju konkret ta' meta għandek sindki u kunsilliera li jaħdmu bil-galbu b'mod dedikat għall-lokalitajiet tagħhom, il-kunsilli lokali jistgħu jagħmlu differenza kbira. L-istess kott, ma tix tkun kuraġġuż meta inti qed tmexxi lokalità illi min-natura tagħha għandha ċerta piżijiet tal-industrija. Industrija kif qal tant tajjeb illi l-Freeport il-pajjiż m'għandux għażla li jgħalqu u jgħaddi mingħajru. Imma minkejja dak il-piżijiet xorta waħda u flimkien mat-tim li jmexxi jagħmel l-almu tiegħu kollu ħoloq tant inizjattivi biex jibbilanċjaw dak l-iżvilupp industrijali u llum nistgħu nitkellmu dwar Birzebbuġa li investejna bis-saħħa fiha, bis-saħħa fil-kwalità tal-ħajja tar-residenti tagħha u dak huwa l-mod li rridu nibqgħu naħdmu bih. L-istess Trevor. Dil-ġimgħa kelli l-opportunità għamilna walkabout flimkien u rieni dal-Pocket Garden hekk meta jkollok sindki u kunsilliera li jħobbu l-lokalità tagħhom. Trevor mhux ħanikxef sigreti imma ma nafx meta torqod. Għax fis-sija ta' filgħodu, fis-satej ta' filgħodu jibgħat x'inizjattivi jkun qed joħlom fihom għall-lokalità. Dil-verità qed ngħidilkom. Fis-sijat bikrin ta' filgħodu jitkellem u joħlom dwar x'inizjattivi għandu. Dawk huma in-nies li dal-pajjiż għandu għax ikun ħafna u ħafna kbugri bihom, ħafna. U għalhekk l-importanza issa li intom fit-8 ta' Ġunju dik il-ħidma li qed jagħmlu tant nies troddu allura b'fiduċja fihom. Fiduċja b'saħħitha fil-kunsilliera kollha, fil-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali li tant qed jagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies. Però Hondo ir-Rumin minkejja sentenza li semma Pawlu tal-Qorti tal-Appell li ngħatat ftit ta' xhur ilu sentenza pożittiva għal ħidma kbira tiegħu, imma l-istorja ma waqfitx hemm għaliex l-għada kien ġabeda diskors dwar jekk għandix tidħol applikazzjoni oħra u dak li qalet il-Qorti tal-Appell jinġib fix-xejn u narġgħu nibdew is-saga mill-ġdid. U l-pjan lokali kif għamlu l-establishment dik il-potenzjalità ħalli hemmhekk. U hemmhekk tajna deċiżjoni li kienet ukoll imnebħa mill-kuraġġ. Il-bidla fil-pjan lokali biex darba l dejjem żvilupp f'Hondo ir-Rumin ma jsir u ma jsir qatt. U bħalissa din propju fil-proċess
biex dik il-bidla fil-pjan lokali tiġi siġillata, dik il-garanzija li tajna bot mill-aktar ċar tiġi siġillata darba l-dejjem, però ma waqafniex f'Għawdex. Minn Għawdex inżilna Witilajn. U f'Witilajn kellna weda ewlenija fil-kampanja elettorali jew waħda mill-wediet illi konna nidejna waqt kampanja illi l-proġett tal-Marina anka wara li tħadditna ħafna ma' residenti temmek ma kienx ser isir. L-avversarji politiċi tagħna daħlu ħafna dubju dakinhar, qalu żgur għal-ussa tgħaddi elezzjoni u ftit daħlu minn taħt xi pjan ġdid biex jagħmlu dik il-Marina. Jilla tajt kelma lir-residenti u kienet kelma sagrosanta, dik il-kelma inżomma. U hemmhekk ukoll fej nidejna proċess ta' reviżjoni tal-pjan lokali biex hemmhekk ukoll jiġi żgurat u siġillat li dik il-kelma li tajna lir-residenti li Marina mhux se ssir fil-bajja ta' Witilajn, issir dik il-kelma titwettaq il-Marina ma ssirx, tellaqna proċess ukoll li mexa l qudiem issa nedih ukoll il-Ministru responsabbli mill-ippjanar wed oħra li se tiġi implementata. U minn Witilajn issa nimxi għal żona industrijali ta' Bulebel. U forsi uħut minnkom jew kollha kemm aħna li qegħdin hawnhekk niftakru x'kontroversja kienet qamet ftit ta' snin ilu fejn fil-qasam industrijali, żona industrijali ta' Bulebel kien tnieda jew kien se jinbeda proċess biex il-qasam industrijali jikber. U kienet kelmitna dak iż-żmien l-Għaqda Wirt iż-Żejtun il-Perit Ruben Abela, ħabib kbir tagħna, wieħed mill-konservazzjonisti li għandu dan il-pajjiż li jibża tant tal-ambjent tagħna u l-proprjetà kulturali ta' valur storiku li għandu l-pajjiż. U hemmhekk kienet għamet diskussjoni sħiħa dwar jekk il-pajjiż rid jieħu deċiżjoni favur l-industrija iżda kontra l-ambjent. Għax ir-realtà kienet turi illi jekk se jitwessa dal-qasam industrijali bil-fors li ridet tittieħed art agrikola. Dik l-għażla li kien hemm. U l-pjan lokali dak it-twessih kien jippermettih. Il-pjan lokali li writna kien jippermettih. Però għadda żmien id-diskussjoni baqgħet għaddejja u meta mbagħad kien hemm dil-kwistjoni wkoll ta' Witilajn erġajna tkellimna u kellna għażla ċara. Għalina l-ambjent huwa ta' priorità. Kien għalhekk ukoll fil-kampanja elettorali tal-2022 poġġejna fuq qudiemnet il-weda ambjentali tagħna propju fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali llum ninsab pożizzjoni wkoll li nikkonferma li il-pjan lokali għal dak li jolqot iż-żona industrijali ta' Bulebel se jkun qed jiġi modifikat biex wieħed jiġi jiżgura darba l dejjem li mhux se jkun hemm żvilupp hemmhekk illi ikun qiegħed jolqot art agrikola. L-art agrikola kienet raba u hekk se tibqa'. Però mbagħad qatt ma nistgħu mmorru f'xi direzzjoni aħna li ngħidu illi l-iżvilupp f'dal-pajjiż nistgħu ngħaddu minnu. Meta l-establishment ħa deċiżjoni numru ta' snin ilu qabel l-2013 illi jaqta' qalb l-investituri f'dan il-pajjiż. Vera, l-industrija tal-kostruzzjoni kienet tista' tgħid waħda negliġibbli, però dik ġabet ir-reperkussjonijiet li ġabet magħha. Kull min kien jaħdem f'dan is-settur kien qata' qalbu. Kellek l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta s-settur li qatat qalba taħdem. Jiġifieri l-għażliet x'inhu hemmhekk? Li ngħidu li ma rridux aktar żvilupp f'dal-pajjiż jew li mmorru fid-direzzjoni u fil-mudell li jħaddem Erskine. Għalija l-għażla hija waħda ċara. Erskine illum spjega kif għandu jkun il-mudell tal-iżvilupp sostenibbli li inti ma tħares sal-ponta ta' mnieħrek imma titħares il-qudiem u tajt jiena binja li jkollha insulation tajba, binja li tuża materjali li huwa sostenibbli, binja li estetikament hija sabiħa. Jaqbel jew ma jaqbilx. U jekk ħanibqgħu naħdmu b'metodi illi huma 20-30 sena ilu, il-prezz ekonomiku se jkun orħos jew ogħla. U dawk huma d-diskussjonijiet li aħna rridu nidħlu għalihom bħala pajjiż. Issa bħala gvern mbagħad aħna li fejn rridu ninċentivaw l-aktar. Għamilna inċentivi b'saħħithom, mhux fil-budget li għadda ma ftaqablu, li saħħaħnihom fil-budget li għadda fejn inċentivajna aktar nies jixtru proprjetajiet f'urban conservation area, jiġifieri li inti tixtri fil-qalba tar-raħal, flok tmur u tinvesti u tibni blokok ta' appartamenti ġodda, proprjetà li diġà teżisti
tirrestawra l-istess għal dak il-proprjetajiet vakanti li diġà jeżistu anka jekk mhumiex f'UCA tajna grants qawwijin jekk tixtri f'Malta u int first time buyer tieħu 30,000 euro grant jekk inti fawdex 40,000 euro dak huma t-tip ta' inċentivi li qegħdin nagħtu l-ħelsin mill-vat jekk inti tirrestawra dal-proprjetajiet. Ma tħallas vat, ma tħallas taxxa biex tixtri dal-proprjetajiet. Però mbagħad diskussjoni oħra li rridu nidħlu fiha hija illi rridu naċċettaw il-prinċipju li ma nistgħux inkunu bħala gvern galantomi bil-proprjetà tal-privat. Jiġifieri għajta forsi li ġieli titnebbaħ mill-populiżmu hija li l-gvern għandu jaqleb ta' taħt fuq il-pjan lokali. Dak li l-Partit Nazzjonalista fil-gvern daħħal fl-2006 fejn art daqs is-Siġġiewi li kienet art verġni qabad u daħħalha f'żona ta' żvilupp. Mela dik li kienet raba agrikola da wara u fija jista' jsir żvilupp fid-daqs tas-Siġġiewi. Però dak ħoloq realtajiet ġodda, dak ħa u ta' drittijiet lil nies li probabbilment minnhom hawn f'dis-sala li qegħdin nitkellmu. Tfal ta' ġenituri li forsi ġew neqsin illum il-ġurnata li wirtu proprjetà li fuqha jista' jsir ċertu żvilupp. U aħna bħala gvern nistgħu ngħidu lil dak in-nies ngħidulhom sal-bieraħ stajt tiżviluppa, millum il-qudiem b'daqqa ta' pinna inqaċtulkom dak id-drittijiet. Hemm nemmen li nkunu qegħdin noħolqu mhux biss instabbiltà kbira fis-suq, imma inġustizzja kbira. U allura l-għażliet x'inhuma ma ngħidu ma nistgħu nagħmlu xejn jew nindirizzaw din ir-realtà. U kif ibbilanċjajniha din? Nafu kemm id-Dipartiment tal-Artijiet għandu artijiet madwar il-pajjiż, kemm għandu proprjetajiet. U għal dak li huma artijiet vakanti, għal dak li huma artijiet li mhumiex mibnijin, l-għażla kienet waħda ċara hemmhekk. Fejn huwa tal-privat, però fejn huwa tal-gvern se nagħmlu ħafna u ħafna sforzi biex dak kollu li jista' ma jinbenix u minfloku nagħmlu proġetti li jkunu ta' benefiċċju għas-soċjetà, ta' benefiċċju għall-komunità, tant spazju ħodor u miftuħa, ftit tal-ġimgħat flimkien ma' Stefan Zrinzo u ma' Mirjam nidejna inizjattiva, kellna ċerimonja li saret f'San Ġiljan, proprjetajiet f'żoni primi ta' żvilupp. Jiġifieri kieku l-gvern ikkummerċjalizzhom kien ikun ifisser illi għandek tantu tant dħul ta' tant miljuni. Però l-għażla kienet waħda ċara. Issa kieku rraġunajn hemmhekk b'mod ekonomiku, jew b'xħad daħħal tal-mument. Konna ngħidu joħroġ tender u dal-proprjetajiet jingħataw għal privat għall-iżvilupp. Però rajna li dal-proprjetajiet minkejja li kellhom valur b'saħħtu ħafna kienu wkoll f'żoni fejn hemm diġà ċerta densità ta' żvilupp. Għażilna minflok li immorru għal żvilupp li kien jirrendi ekonomikament, għażilna in-naħa tan-nies. U għalhekk is-saħħa lil Maltin f'San Ġiljan u f'numru ta' lokalitajiet oħrajn, proprjetà prima li setet tmur għall-iżvilupp minflok tajnija lin-nies, minflok se jsiru proġetti ta' spazju ħodor u miftuħa li fija fl-aħħar tal-ġimgħa wara ġurnata xogħol il-familji tagħna mat-tfal tagħhom mal-ħbieb tagħhom jistgħu imorru jirrikrejaw ruħhom u hemmhekk fejn nemmen li aħna nistgħu nibqgħu nitkellmu dwar kwalità ta' ħajja b'saħħitha. Hemmhekk ukoll issa l-għażla ta' 8 ta' Ġunju. L-għażla jekk irridux nibqgħu ninvestu fi proġetti ambizzjużi ambjentali bħalma semmit Rachel, ix-short-to-ship, proġett multimiljonarju. Wieħed mill-uniċi proġetti madwar l-Ewropa. Proġett li għamel differenza kbira fit-tnaqqis tal-emissjonijiet. L-elettrifikazzjoni tal-vetturi, investimenti b'saħħithom fi grants biex ninċentivaw il-poplu tagħna jmur f'dik id-direzzjoni. Dawk huma l-bidliet li rridu nibqgħu nagħmlu, l-bidliet li rridu nagħmlu fi proġetti li jiġġeneraw enerġija nadifa. Il-barra minn xtutna fuq l-ibħra territorjali u li minnhom ukoll dawk huma t-tip ta' inċentivi li rridu nibqgħu insaħħu. Però biex dan kollu jibqa' jsir indur issa fuq kull wieħed u waħda minnkom. Il-jum ta' 8 ta' Ġunju huwa jum importanti ħafna, jum li fih intom se tkunu qegħdin tieħdu deċiżjoni fuq jekk tridux tibqgħu timbuttaw il-qudiem gvern li jemmen bis-saħħa f'dawn l-inizjattivi jew jekkux se tagħtu iċ-ċans lil min irid ireġġa' l-arloġġ lura. L-għażla hija waħda ċara, l-għażla hija waħda f'idejkom, l-għażla tkun waħda favur li nagħtu s-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin, is-saħħa lill-Ixlukkajri kollha. Grazzi minn qalbi. Grazzi ħafna.
Grazzi lill-Prim Ministru ta' Malta, l-mexej ta' Partit Laburista, Dr. Roberta Bela, grazzi Rachel, grazzi Erskine, grazzi Odette u grazzi Alejandra. Aħna nfakrukom li il-kampanja s-saxħa l-Maltin kompli għada bil-Prim Ministru ħajkun ġewwa Santa Venera u mbagħad nhar il-ħadd ovvjament il-Masreli ġewwa Pjazza Rotunda il-Mostra. Il-lejli tajbu grazzi tal-li ġejtu.